Il-ħadd f'nofs il-lejl fit-tmiem għall-maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza waqt il-maratona li din is-sena kellha tema sabiħ li tagħti inġabbret is-somma finali ta' aktar minn 450,000 euro. Nikommos ħafna bil-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi illi għal darb'oħra reġa' wera kemm japprezza l-ħidma li ssir fid-dar tal-Providenza. U għalhekk din il-ġenerożità aħna ħan nippruvaw insarfuha f'iktar ħidma biex il-persuni b'diżabilità li jgħixu hawnhekk ikollhom l-aħjar kwalità ta' ħajja possibbli. Il-flus miġbura se jmorru biex id-99 resident li jgħixu f'din id-dar ikollhom ħajja aħjar. Hemm l-ispejjeż ta' kuljum mhux vera illi iwieġbu għal bżonnijiet tar-residenti tagħna, ovvjament ikollna wkoll bħalma għadna kif għamilna il-proġett tal-Multi Sensory Room, proġetti oħra żgħar li jkunu qed jgħinu biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-maratona nfetħet nhar il-ġimgħa filgħaxija mill-President ta' Malta George Abela. Matul dawn it-53 siegħa aktar minn 40 plejer ħadu sehem fil-logħob tal-volleyball filwaqt li madwar 300 voluntier taw il-kontribut tagħhom waqt din l-istess maratona.